Bil-miżuri mħabbra fil-budget il-Gvern irid jasal biex il-pajjiż ikun iktar b'saħħtu ġust. Dan sab l-approvazzjoni tal-maġġoranza tal-imsieħba soċjali u organizzazzjonijiet mhux governattivi meta fir-reazzjoni tagħhom faħru lill-Gvern għal miżuri u inizjattivi imħabbra fil-budget. Min-naħa tagħha l-General Workers Union sostniet li dan il-budget kien wieħed ġust u bruħ soċjali għaliex jaħseb f'kulħadd u fuq kollox u se jwieżen lil min jiflaħ l-inqas. Il-Forum Unions Maltin faħret lill-Gvern għal proposti li se jwasslu għal tkabbir fl-impjiegi u li se jiġi indirizzat it-tnaqqis tad-deficit li se jnaqqas il-probabilità li pajjiżna jiġi penalizzat mill-Unjoni Ewropea. Il-GRTU wkoll esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-baġit tal-bieraħ b'inizjattivi bħal dawk li negozjanti li ma jħallsux it-taxxa ma jeħlux mill-ewwel il-ħabs u l-faċilità ta' tranzizzjoni fin-negozji tal-familji minn ġenerazzjoni għall-oħra mingħajr ħlas ta' taxxa. L-għaqda ta' min iħaddem faħret dan il-budget għax se jkun qed jattakka l-burokrazija li tanċeklet l-istidin ta' kumpaniji fl-aħħar snin. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti urit l-apprezzament tagħha lejn il-budget bil-miżuri li l-Gvern propona l part-timers, nisa li jridu jidħlu fid-dinja tax-xogħol u tnaqqis fit-taxxa. L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi wkoll laqat il-budget ferm pożittiv u esprimiet kif dan il-budget se jagħti nifs lil dan is-settur permezz ta' rati inqas għal min jikri r-residenzi u inizjattiva tal-Gvern li jħajru barranin jixtru proprjetà f'Malta. Il-miżuri għall-Awċin intlaqgħu ferm tajjeb mill-Kamra tal-Kummerċ Awċija. Fost l-oħrajn il-Kamra tal-Kummerċ esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għat tnaqqis fir-rati tat-taxxa, inċentivi għal dawk li jixtru proprjetà l-ewwel darba, ċentri għat-tfal b'xejn u inċentivi biex in-nies jaħdmu. Il-Grupp Universitarju Awċi laqab sodisfazzjon l-inċentivi għall-investiment barrani f'Għawdex flimkien ma' żieda fl-istipendji għall-istudenti. Dan ikompli juri li dan il-Gvern għandu pjan fattibbli u li se jkun qed iwettqu tul il-5 snin il-ġejjin b'miżuri u inizjattivi li permezz tagħhom se tkun qed tingħata spinta lill-familji, in-negozju u l-ekonomija.